Raġel ta' 52 sena mis-Siġġiewi jinsab fil-periklu tal-mewt wara li kien involut f'ħabta frontali fit-triq Monsinjur Mikilat Soppardi is-Siġġiewi. L-inċident seħħa l-ħabta ta' 2:30 ta' wara nofsinhar meta l-vittma kien involut f'ħabta ma' vettura misjuqa minn raġel ta' 62 sena minn ħattart li flimkien miegħu kellu passiġġier ta' 19 sena mis-Siġġiewi. Mad-daqqa l-vittma spiċċa maqbud fil-vettura u kellu jkun intervent tal-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili li ħarġuh mit-tifrik tal-karozza li ġarbet ħsarat kbar. Ambulanza ħadet lill-vittma l-isptar fejn ġie ċertifikat li jinsab fil-periklu tal-mewt. Dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat tal-Assa Estrid Grima li ħatret bosta esperti biex jassistuha fl-inkjesta. Ħaddiem ta' 63 sena minn Ħalsafi indarab gravi wara li waqaf sit tal-kostruzzjoni fit-triq id-Dragunara f'San Ġiljan. L-inċident seħħa l-ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar. Fuq il-post issejjaħ tim mediku mill-isptar Mater Dei kif ukoll il-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili. Il-vittma ttella permezz ta' krejn tal-kostruzzjoni li hemm fuq is-sit. Huwa ttieħed minnu fih l-isptar fejn aktar tard ġiet ċertifikat li ġarab ġrieħi gravi. U f'inċident ieħor kmieni l-Erbgħa filgħodu, mara ta' 72 sena u raġel ta' 73 sena ġarbu ġrieħi gravi wara li ttajru fit-triq il-Vitorja f'Ħalqormi. Il-Pulizija qalet li l-inċident seħħa l-ħabta tas-7 ta' filgħodu meta l-anzjani ttajru minn vettura misjuqa minn mara ta' 33 sena minn Ħalqormi. Il-Pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha brabta ma' 3 inċidenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.